Is-Segretarju Parlamentari Michael Falzon indirizza konferenza tal-aħbarijiet fejn qal li fl-aħħar xahar il-Partit Nazzjonalista għamel assassinju tal-karattru u gideb b'attakki personali li laħqu l-aktar livell baxx possibbli. Spjega kif il-problema tal-Partit Nazzjonalista hija li l-Gvern preżenti qed iġib ir-riżultati. Għandu l-aqwa wirja ekonomika, għandu l-inqas rata ta' qatt, l-aktar ottimiżmu u l-mepa hija ħafna aħjar minn kif kienet sentejn u nofs ilu. Għalhekk għal Michael Falzon il-Partit Nazzjonalista ma baqalux triq oħra ħlief li jkisser l-individwi. Is-Segretarju Parlamentari Michael Falzon qal li l-Partit Nazzjonalista qabad mal-iskema tar-tirar tiegħu u sostna li Ryan Kalluż gideb meta qal li ħarba snin paga tar-tirar kmieni. Għalkemm dan il-ftehim huwa privat, Falzon iddeċida li jaqrah lil ġurnalisti ad litteram għaliex sostna li m'għandu xejn x'jaħbi. Michael Falzon stqar li mhuwiex minnu li saret skema ad hoc, arranġament speċjali għalih biex jirtira kmieni u spjega kif l-artiklu 53 tal-ftehim kollettiv japplika l-ħaddiema kollha tal-BOV u li dan il-ftehim daħal fis-seħħ taħt gvern preċedenti. Qal li tant l-amat tal-mibeda politika saret kultura fil-Partit Nazzjonalista li ħadd m'għandenja ruħu jara l-ftehim kollettiv li huwa pubbliku. Fil-fatt, Ryan Kalluż reġa' gideb meta qal li Falzon jista' jmur lura l-BOV meta jrid. Dan għaliex skont il-ftehim privat Michael Falzon jista' jirritorna lura biss qabel it-30 ta' Ġunju 2018 u jekk jagħmel dan irid jagħti flus lura pro rata. Falzon qal li Simon Busuttil tefal lill-Partit Nazzjonalista fil-qiegħnet għaliex gideb u kif gidbu barra l-Parlament bl-aktar mod pastas żewġ esponenti tal-Partit Nazzjonalista. Is-Segretarju Parlamentari Michael Falzon ħabbar li se jagħmel libelli mhux biss lil diversi gazzetti iżda anki fuq livell personali. Falzon esprima s-sodisfazzjon tiegħu għall-ftehim tal-House of Four Winds għaliex ġab li l-poplu Malti 5 miljun euro u sar ċens revedibbli kull 5 snin meta taħt l-amministrazzjoni preċedenti kien hemm kirja fissa. Huwa ddeskriva li ma titwemminx li jkollok oppożizzjoni distruttiva u negattiva b'dan il-mod. Dak li rnexxielu jġib gvern preżenti kontrasta bil-kbir mal-ftehim tal-HSBC li sar taħt amministrazzjoni preċedenti, fejn il-Partit Nazzjonalista kien akkwista l-użu biss u mhux il-proprjetà fit-Triq ir-Repubblika l-11-il sena bis-somma titla' 2.2 miljun euro. Dan il-ftehim kien approvat mill-eks Ministru Tonio Fenech kif turi email li ngħatat lill-ġurnalisti. Falzon kompla jgħid kif meta teled din l-amministrazzjoni sabet dan l-istess post fi stat tal-biki u spjega kif il-ħidma ta' dan il-gvern tikkuntrasta bil-kbir mal-każijiet li seħħew taħt gvern preċedenti. Fosthom semma kif fuq l-art ta' Miġġa Ferħa li ġie stmata 60,000 l-amministrazzjoni preċedenti spiċċat tħallas 400,000. Sostna kif Jason Azzoppardi kien jaf dwar dan għaliex kien batlu email il-Kummissarju tal-Artijiet jgħidlu li qabżu l-parametri. Barra minn hekk, Falzon qal li Jason Azzoppardi qatt ma jista' jkun kredibbli anke meta wieħed jiftakar kif 4 jiem qabel l-elezzjoni sar ftehim fuq l-art tal-Fekruna.